Fil-programm elettorali tiegħu tal-aħħar elezzjoni ġenerali, il-Partit Nazzjonalista għamel sensiela ta' weddiet maħsuba biex fi kliemu jħallu iktar flus fil-bwiet tan-nies. Weda numru 11 titkellem dwar it-taxxa fuq liċenzji tat-televiżjoni. Il-Partit Nazzjonalista kien iddeskriva din it-taxxa bħala waħda li żmienha għadda u għalhekk wiegħed li mill-Gvern ineħħiha. Madankollu 3 snin u nofs wara l-aħħar elezzjoni ġenerali din it-taxxa baqgħet ma tneħħietx. Tant illi mill-2008 sal-2010 l-Gvern ġabar 11 miljun euro minn din it-taxxa. U għal din is-sena l-Gvern tippjana illi jdaħħal 4 miljun euro oħra minn din l-istess taxxa. Il-Gvern mhux talli ma neħħiex din it-taxxa talli sena ilu kien qal illi kien qiegħed jikkunsidra illi jieħu passi legali kontra 35,000 sit ta' set ta' televiżjoni illi kienet jirriżultalu illi ma ħallsux din il-liċenzja. Il-Gvern kien qal illi dan kien se jsir bilan illi jiġbor 1,200,000 euro oħra mal-11 miljun illi diġà ġabar minn din it-taxxa illi 3 snin u nofs ilu kien intqal illi żmienha għadda.